Fid-9 u fl-10 ta' Novembru li ġej se ritorna appuntament annwali ma' dilettanti tal-comics il-Malta Comic Con li ilu jiġi organizzat mill-organizzazzjoni Wicked Comics għal dawn l-aħħar 15-il sena fej dejjem attira eluf ta' żgħażagħ u għal sena oħra jawgura li jkun okkażjoni mill-isbaħ mhux biss għall-ammiraturi ta' tpinġijiet simili, iżda wkoll għal dawk familjari ma' films kbar ta' Hollywood tant li se jkun hawn fostna żewġ atturi rinomati u wieħed mill-aqwa karikaturisti tal-kumpanija Marvel. Dawn huma Sam J. Jones li kellu ir-rwol prinċipali fil-film Flash Gordon tal-1980 u Stefan Kapicic li interpreta ir-rwol ta' Colossus fiż-żewġ films ta' Deadpool fl-2016 u fl-2018 u kien ukoll protagonist fil-film The Last Voyager of Demeter li inġibet f'pajjiżna stess. Magħhom se jingħaqad l-Ingliż Jim Chang li għal diversi snin ħadem ma' Marvel u ipproduċa titli bħal Infinity li minnu fl-2018 żviluppa Avengers Infinity War fl-imoddi ħadem ukoll fuq il-comics ta' Wonder Woman u Justice League. Il-Malta Comic Con li għandu l-appoġġ tal-Kunsill Malti għall-Arti din id-darba qed jiġi organizzat fl-Eden Arena f'Paċifil u bl-attrazzjonijiet imħejjin diġà qed iqanqal entużjażmu u antiċipazzjoni kbira, inkluż minn dawk li jilbsu il-kostumi tal-karattri favoriti tagħhom għall-okkażjoni.